Fl-ewwel kwarta din is-sena pajjiżna reġistra l-ogħla rata ta' tkabbir fl-impjiegi fl-istorja li kienet ukoll l-ogħla rata ta' tkabbir fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea fl-ewwel kwart ta' din is-sena. Kienet il-Eurostat li konfermat dan meta pajjiżna kellu tkabbir ta' 6% fl-impjiegi fuq is-sena ta' qabel. Dan isegwi r-riżultat simili miksub ġimilu fejn tidħol ir-rata ta' tkabbir ekonomiku. Fil-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti bħala medja, l-impjiegi żdiedu b'1.9% jew binqas minn terz tar-rata preżenti. Fil-fatt, tkabbir osservat fl-ewwel kwart tal-2017 huwa l-ogħla rata ta' tkabbir fl-impjiegi li qatt ġie osservat mill-Eurostat f'pajjiżna. Ir-rekord ta' qabel kien żieda ta' 5.6% li kienet seħħet fit-tieni kwart tal-2014. Bħala medja fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fl-ewwel kwart tal-2017, tkabbir fl-impjiegi kien ilaħħaq 1.4%. Dan huwa 4 darbi tanqas mir-rata ta' tkabbir li kien hawn f'pajjiżna. Iż-żieda rekord fl-impjiegi li seħħet f'pajjiżna fl-ewwel kwart tal-2017 l-aktar li nħasset kienet fil-qasam tas-servizzi. Frott li skont l-oppożizzjoni dan il-qasam kienet jippakja l-bagalji biex jitlaq mill-pajjiż, l-istatistika tal-Eurostat turi stampa totalment differenti. Fost oħrajn fil-qasam tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni kien hemm żieda ta' 11.5%. Fil-qasam tal-gaming li tant kienet beżza fuq l-oppożizzjoni fl-ewwel kwart ta' din is-sena kien hemm żieda ta' 12.5% fl-impjiegi. Fejn jidħol is-settur finanzjarju kien hemm żieda fl-impjiegi ta' 3.9%. Bekk għal darb'oħra statistika uffiċjali konfermata mill-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea, l-Eurostat, qed tindika kemm il-kampanja elettorali tal-oppożizzjoni kienet għal kollox qarrieqa.